Dan l-istazzjon għandu fidejh informazzjoni konkreta dwar il-weda elettorali tal-Partit Laburista li jagħti amnestija lil priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Din l-informazzjoni li qiegħda min joqgħod fuqha qed tibqa' tiġi miċħuda mill-Gvern, kemm il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll minn numru ta' deputati li skont it-tarif li għandna kienu huma li jagħmlu din il-weda mal-priġunieri u l-qraba tagħhom qabel l-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Dan l-istazzjon staqsa ċaru tont li Joseph Muscat jekk il-Partit Laburista permezz tal-kelliema tiegħu wieħed l-amnestija lil priġunieri qabel l-elezzjoni. Viżibilment skomdu Muscat l-ewwel wieġeb fin-negattiv imbagħad kompla mixi. Le. Tiċħad kompletament ġifieri? Tiċħad kompletament Prim Ministru? Tiċħad kompletament Prim Ministru jiġifieri? Ġewwa xibtek. Anke l-Ministru Anton Refalo ma tantx kien ċar x'inwieġeb il-mistoqsija ta' dan l-istazzjon. Le, ma naf xejn, no comments. ħadan? No comments. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera l-ewwel qal li sa fejn jafu ma kienx hemm l-ebda wedi ta' dan it-tip, imbagħad meta kien pressat mill-ġurnalista dan l-istazzjon qal li l-Partit Laburista qatt ma wiegħed amnestija lil priġunieri. Sa fejn jien informat, il-Partit Laburista ma l-ebda promessi f'dan is-sens qabel l-elezzjoni ġenerali, ma kien hemm l-ebda commitment politiku li naf bih jiena qabel l-elezzjoni ġenerali, li personalment qatt ma weċ xejn. Tmur hemmhekk, meta kont tmur hemmhekk bħala-avukat, matul 26 sena li avukat, kull meta tmur jisaqsuk fuqha, però nista' nassigurak l jien u laqas sa fejn naf jien kollegi tiegħi parlamentari jew ħadd ieħor qatt ma wet xi amnestija dik hija l-prerogattiva tal-Prim Ministru u l-Kabinett. Naturalment id-deċiżjoni ttieħdet kollettivament f'waqta ma kien hemm l-ebda promessi jew wedit f'dan is-sens qabel. Żgur nista' nikkonferma. Dawn it-tweġibiet imorru kompletament kontra l-informazzjoni li għandu fidejh dan l-istazzjon, informazzjoni li se nkunu qegħdin niżvelaw fil-jiem li ġejjin.